Selmilkom qabel ma nagħtu bidu għal quddiesa inħoss id-dover li naqralkom messaġġ li jirċivejt jumejn ilu minn omm Ukrena li hiju binta bina qegħdin maqfulin ġo shelter. U bagħtitilna dan il-messaġġ għax propju mibgħut lil dawk l-insara li jżuru s-santwarju ta' Pino. Ħanaqra jilkom bl-istess kliem li hija kitbet u bagħtitilna. Dear Christians of Tapino National Shrine, my name is Tatiana and I am Ukrainian. Here in my country the people are dying. They are being wounded and murdered by Russian military. Our lives are being destroyed. I heartily beg you to pray for us. I know personally the Virgin Mary hears our prayers. When in 2018 I prayed in Tapino National Shrine to become a mother. Soon I got blessed and finally after years waiting I adopted a 4-year-old boy. I tried to come to Malta to give thanks to the Virgin Mary of Tapino, but there was no ability because of COVID-19. And still I don't have it, but now because of the war. My son, given to me by the Lord, and I trying to save our lives in a bomb shelter. Please, pray for us and for Ukraine. Not war, but love should be among the people on the earth. Aħseb il-koll fimtuwa. Inħeġġiġkom biex anke f'din il-quddiesa nitolbu għalija. Forsi qed tarawhom anke iġbijat li qegħdin jidhru dan il-poplu ta' fidi kbira bil-koruna tar-Rożarju f'idejh. U għalhekk inħeġġiġkom biex anke fil-familji tagħna insibu l-mument u niskopru l-sbuħija ta' din it-talba. Meta tħossok imtaqqal, ma tafx fejn sejjer, ħu koruna tar-Rożarju u sserħek. Ejjew nitolbu r-Rożarju fil-kalma u nitolbu għal paċi. Nixtieq infakkarkom l-ewwel qabel kollox nixtieq nirringrazzjakom hemmhekk hemm l-artal mimli oġġetti li ġibtu għall-Ukrenja sejrin jitilqu propju għada fid-9 ta' filgħodu. U l-ispiża s-somma li jinġabret il-weekend li għadda u issa f'din il-quddiesa anke l-istess offerti se jmorru għal dan il-għan, sissa laħqet, is-somma laħqet biex jintbagħat dan il-van dirett lejn il-Polonja, is-somma laħqet ta' 2040 euro. Il-lejla wkoll il-ġabra se nagħmlu għalihom biex matul din il-ġimgħa qegħdin jintbagħtu minn diversi parroċċi. Pereżempju għada min baqalu ċans min irid bejn l-10 u s-sija ta' nofsinhar jista' jieħu l-affarijiet fil-pjazza tan-Nadur Għawdex ħdejn iċ-ċentru parrokjali. Hemmhekk qed ħajjimtlew il-vannijiet biex jitilqu lejn il-Polonja. Fatti anke dawn l-oġġetti li intom ġibtu matul din il-ġimgħa se neħduhom għada propju fid-9 lejn in-Nadur. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom, imma aktar mill dawn l-affarijiet li huma indispensabbli daqshekk ieħor huwa indispensabbli it-talb. U għalhekk inħeġġiġkom biex nitolbu u nieħdu f'idejna il-koruna tar-Rożarju biex il-Madonna tatina il-paċi. Care fina mulei
يشلفنا دولتك بالفرج تلقون هنالينا في اسمك نسرى الحسرات اللي جربنا في دون الله سنشم ولي وإيماني يسارحيا توليدك دايمي ونطاف مدبايا تارونا صابيش ليش والدي صافي Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Se nofru l-quddies għall-benefatturi kollha ta' dan is-santwarju, għal dawk li huma morda, moribondi, għal paċi fid-dinja, għal vittmi tal-gwerra, għall ommijiet u refuġjati, buliedhom kollox. Għal dan kollu nitolbu għal din id-dinja mqalba biex il-mulej jekk jogħġbu jeħlisna jagħtina l-paċi. Ejjew narfu dnubietna, jien, int, nħarġu daqsxejn fil-fond ta' qalbna u naraw kif aħna. Ta' kemm il-darba nqast il-mulej bil-ħsibijiet, mulej ħniena. Ta' kemm inqastu bi kliemi, Kristu ħniena. Ta' kemm inqast minn dmiri, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż Ġesu. Itmagħna bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dak iż-żmien il-mulej ħareġ lil Abram il-barra u qallu: ħares sewwa lejn is-smawiet u għodd il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom u żied jgħidlu: hekk għad ikun nislek. U Abram emmen fil-mulej u dan għaddijulu ġustizzja. U qallu: jiena il-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex nagħtik din l-art birt. U qallu Abram: Sidi mulej, kif inkun naf li se nirita? U wieġbu: ħudli oġla ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamima u ħamima. U ħadlu dawn kollha u qasamhom min nofs, u kull nofs qiegħdu bis-swit liħor, imma l-asafar ma qasamhomx. U niżlu l-asafar tal-priża għal fuq l-isma mejtin, imma Abram gerixhom lura. Iju niżla ix-xemx, waqa' fuq Abram nas qawwi u waqgħu fuqu biżgħu u dalma kbira. Meta ix-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien nur idaħħan u l-sin nar iż-żiġ qasmu minn bejn il-bċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: lil nislek nagħti din l-art mix-xmara tal-Eġittu sa xmara kbira, ix-xmara ta' Ewfrat. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, il-mulej id-dawl bis-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl bis-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl bis-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer? Ngħidu, il-mulej id-dawl bis-salvazzjoni tiegħi. Isma' mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni, ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċi, jien wiċċek infittex mulej.
nejdu il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. La taħbix fiċċek minni, la twarrabx blera il-qaddej tiegħek, inti l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Nejdu il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara tiba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Nejdu il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina, għaliex hawn ħafna, dan għedtulkom bosta drabi, imma issa intennijulkom bid-dmuħ f'għajnejja li jġibu ruħhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu, it-telfin għad ikun tmiemhom, Alla tagħhom u żaqhom jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajjiżna tas-sema minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi s-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu u għad irid ibiddilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħi lilek Kristu, Gloria u tifħi lilek Kristu. Bisħaba kollha dawl leħen il-mulej instema' Danu ibni el-Aziz isimgħu lilu. Gloria u tifħi lilek. Huwa jitlob id-dera ta' wiċċu dibidlet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu il-Pietru, il-Ġwanni u l-Ġagbu u tala fuq muntanja biex jitlob. U ġara li huwa jitlob id-dera ta' wiċċu dbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tgħammex. U kien hemm żewġ irġiel jitħattu miegħu Mosè u Elija li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru sħabu kienu mejtin bil-nas, imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ irġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu, Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan ġiet sħaba waħdithom huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid, dan hu ibni il-maħtur lilu isimgħu. Mal-instama l-leħen Ġesu sab ruħu waħdu. Huma żammew iskiet għal dawk li jien ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. Din il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni ta' Kristu fuq il-muntanja Tabor hija marbuta ma' ġrajja oħra. Jekk issibu l-Bible, il-Vanġeli, taraw qabel din x'ġara. Ġesu kien mal-Apostli u għamlilhom l-ewwel tħabbira tal-mewt tiegħu. Għallhom isimgħu, jien sejjer Ġerusalemm. Bin il-bniedem se jkun maqbud, ma' arrestat, maqtul u fit-tielet jum iqum. U tistgħu taħsbu l-Apostli ta' x'inhi jgħid? Ta' se jabduh? Ta' se jotluh?
dan il-Messija kien xokk għalihom. Kienu jemnu li hu l-Messija u jħobbuh. Imma jekk kienu l-Messija suppost ħadd ma jista' jagħleh, da qed jgħid se jmur Ġerusalemm u se jabdu it-tenda li dak li qalilhom kien xokk kbir għalihom. X'għamel Kristu? Qabad 3 minnhom, Pietru, Indri u Ġwanni, u tellaħħom fuq l-ola muntanja li hemm minn Sifer u għamil il-pellegrinaġġ fl-Art Imqazza, żgur li joħdukom hemmhekk il-Tabor. U x'għamel, x'ġara Ġesu? Kien bil-lejl. U Ġesu kif s-soltu jagħmel kien jitlob. L-apostli kienu mqajmejn. Avolja kienu kellhom il-nas, baqgħu mqajmejn. U ħaġa tal-għaġeb. Il-wiċċ ta' Ġesu beda jiddi minn ġewwa. U maraw il-ġimiel divin ta' Ġesu. Jien ukoll għandi ir-riflektor qed jiddi fuq wiċċi, imma id-dawl minn barra. Ġesu le, id-dawl minn ġewwa. Dak il-ħin xi ġifieri x'għamlilhom Ġesu? Urihom li hu tassew bin Alla. Li hu tassew Alla. U dak il-ħin il-muntanja Tabor inbidlet fil-ġenna. Min għandu xi ħadd minnkom nieskom mejtejn, jien għandi, intu naħseb għandkom ukoll. Jekk kienu nies tajbin, dan il-wiċċ divin ta' Ġesu kif inhu fil-ġenna qed jarawha, wiċċ imwiċċ. Direttament. Imma fil-ħajja ħadd ma kellu x-xort li jara il-wiċċ ta' Alla direttament. Imma fuq il-montanja Tabor, Pietru u t-tnejn l-oħra raw il-wiċċ ta' Alla kif inhu fil-ġenna. Tistgħu taħsbu. Il-Papa Benedettu għandu l-ktieb Ġesu ta' Nazaret sabiħ min jaf jaqrah bil-Malti. Kienu festasi. Biża u fer. Ara, dan Ġesu veru Alla. U mhux biss raw il-wiċċ tiegħu kollu ġmiel, imma raw li dak li s-soltu jitkellmu miegħu u bniedem kwalunkwe, dak mhux bniedem kwalunkwe, dak huwa xi ħadd ieħor. It-tieni punt. X'għamel San Pietru? San Pietru kien bniedem li jħoss ħafna. U għal dik id-dehra jekk kbira, jekk ta' ġmiel kbir, għax Ġesu dewwaqhom għal ftejt ta' lena tal-ġenna. X'għamel? Kollu msaħħar. Mulej qallu, kemm hu sew li noqogħdu hawn fuq. Ara nagħmlu 3 kampijiet u noqogħdu hawn fuq. Mela rid jgħidlu, u mela ħadd mur Ġerusalemm li ma jmurux jaqbduk, noqogħdu hawn għall-kwiet ma jmissna ħadd hawnhekk. Salluqa jgħid miskin ma kienx jaf x'inhu jgħid San Pietru. Għax San Pietru rid il-glorja imma ma ridix il-passjoni u d-batija tal-Kalvarju dik ma ridix, imma Kristu rid jgħalmu il-glorja ma toħodix qabel id-batija, lest li jmur fuq il-Kalvarju għal-passjoni, imbagħad iva, imbagħad ikun hemm il-glorja tal-qawmien. Għalhekk għalilna Pietru ma kienx jaf x'inhi tant skura għal ftit ra l-ġenna jista' jkun dak rid jibqa' hemmhekk. Il-ħin ma jgħaddix. It-tielet. Ġiet sħaba. Mhux bħal da sħab li naraw aħna ta'. Is-sħaba tfisser il-preżenza tal-Alla. U min ġo sħaba instama leħen. Tafu ta' min? Tal-Missier Etern. Fil-Vanġelu
għandna ħafna kliem ta' Ġesu. Imma l-missier etern tliet darbiet għandna tliet darbiet li tkellem il-missier etern fil-Vanġeli. U x'qal għaw il-qofol ara minn dan kollu li qed ngħidu dawn għaw il-qofol. X'għamel il-vuċi tal-missier etern x'qalet? Żewġ affarijiet. Il-missier etern għamel dikjarazzjoni u tagħna ordni. L-ewwel, x'dikjarazzjoni għamel il-missier etern? Dan hu ibni. Ġesu huwa ibni. Mhux bniedem kwalunkwe, dan huwa l-iben talla. Il-missier qed jgħidilna u li tgħid lill-apostlu lilna, dan Kristu li hawnhekk qed naraw it-trasfigurat kollu ġmiel huwa l-istess wieħed li minn hawn ftit ieħor ikun sfigurat fuq il-Kalvarju, l-istess wieħed. Dan hu ibni il-maħbub. Ma ġejja ordni lilu isimgħu ma qalix l-apostli biss ta' għala lili u lilek għavoli għaddew 2000 sena. Lilu isimgħu. Fija x'tifhem. Għaliex tanta wilħna fid-dinja tal-lum illi ma tafx il-misa temmen. Lilu isimgħu. Għaxu għalinna jien it-triq, jien is-sewwa l-verità u jien il-ħajja. Storja xkejkna. Kemm ilu li għadda l-ġublew kien fis-sena 2000. U l-Papa Giovanni Paolo II kien ħareġ dokument sabiħ u tagħna parir kien qaddejsa x'qalinna. Jeħtieġ li nikkontemplaw il-wiċċ divin ta' Kristu. Dix il-fisser nikkontemplaw. Nikkontemplaw ifisser inħarsu lejn il-wiċċ ta' Kristu u nimmeditaw ftit. Intikom dakxajn dal-homework lilkom u lili wkoll ta' aqbdu kurċifiss, aqbdu stampa. Waqt waħdek, itfi t-telefon, itfi t-television, itfi l-mobile. Qod waħdek ħares l-wiċċ Kristu. Dan Kristu sfigurat fuq il-Kalvarju huwa l-istess Kristu li ommi missieri n-nanniet u n-nies kollha tajbin qed jaraw fis-sema. U kemm tagħmel effett meta aħna nimmeditaw ftit fuqu. Storja xkejkna. Ma nafx smajtux, xi ħadd qalli li ġiet Malta din. Fuq l-artista tal-films Claudia Koll. Għalu li anke Malta ġiet din. Din fil-1995 prezentat il-Sanremo, kienet artista, mhux dejjem films deċenti bejnietna. Flus kemm trid, fama kemm trid, kollox lejn. Artista, filmstar. Imma mdejqa. Temnu għendu? Isimgħu x'qalet din. Waqgħid f'bir li ħadd ma jseta' itellani minnu, da xbiru. Għandek kollox. Timxi fuq il-flus int. Il-flus mhux kollox. U abbandonat kollox. Knisja, familja, xejn. U darba irċiviet bħala regal kurċifiss. Jitgħidlu ta' San Damjan, aktarx li ta' Sisi. Kristu fl-agonija għadu ma mietx. Arra dan hawnhekk għandna Kristu diġà miet. Imma hu wkoll kurċifissi fejn Kristu qiegħed l-aħħar nifs, u allura jħares lejk. Pereżempju jiena kont nagħmel politika il-qala għandhom kurċifiss hekk, morru wara xi darba.
X'waħda li ma tħares leħ kemm tridta. Qed imut u ħares lejk. U dawn tawa kurċifiss. Isimgħu x'irrakkontat din, Kont waħdi fil-kamra. Ħarist lejn għajnejh u ħassejt li qed ikellibni. U hekk ħaġa li kien ili ma nagħmilha, bdejt nitlob il-missierna. Aħfrinna dnubietna. Il-ħarsa ta' Ġesu nifdit li qalbi. U Ġesu veru daħal f'qalbi u kienet l-ewwel laqgħa tiegħi ma' Ġesu. U ħassejt paċi kbira f'qalbi. X'ġara? Ħallit il-ħajja tal-films, il-ħajja ta' film star, il-ħajja tad-dinja. Tafu x'saret din? Illum tafu x'inhi din? Saret apostlu tal-ħniena divina. Tiġri tagħmel konferenzi l-awwelin fuq id-devozzjoni lejn il-ħniena divina. U dan li jettilkom, stqarritu hi stess l-istorja ta' ħajja qali ta' hi stess quddiem il-Papa Benedittu fis-sena 2009. L-aħħar sentenza li qalet Klawdja hija din. L-aktar dnub gravi ta' żmienna hu mill-esperjenza tagħha li tinsa lil Alla u twarbu minn ħajtek għax taħseb ju skomdu ħajar nwarbu. Għandu raġun il-missiret jan jedinna lilu isimu. Dak xejn ta' homework. Qabdu kurċifiss dil-ġimgħa. Ħarsu leħ. Wara x'jgħidilkom. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, ibnissem il-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, ibnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn beluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Ħut Jeżis, Kristu qed isejħilna biex nimxu fit-triq tiegħu. Ejjew għalhekk nagħmlu daw it-talbiet. Għamel mulej li l-poplu qaddis tiegħek jaraf dejjem is-sejħa tiegħu li jkun poplu nisrani nitolbu. Tħallix it-toqol tal-ħajja tad-dinja tal-lum taqta' qalb dak kollha li inti sejjaħ biex jimxu warajk nitolbu. Saħħaħna bil-grazzi tiegħek mulej biex meta nħossu ruħna għajjenejn u mtaqlin bid-dbatijiet u l-problemi tal-ħajja aħna nfittxu l-faraġġ fik nitolbu. Għatina l-fidi fik li kellu Abram missierna biex bħallu nwieġbu bil-ħeġġa għas-sejħa tiegħek nitolbu. Uri wiċċek mulej lil mejtin ħutna li tul ħajjithom fuq l-art dejjem jgħixu bit-tama tad-dera tiegħek tal-glorja u nixtieq inżid nitolbu għal mejtin kollha vittmi tal-gwerra nitolbu. Nżidu xi talba personali. Qawwi qalbna mulej tul il-mixi tagħna f'din id-dinja biex ma ninfixxlux fit-triq ma wassalna għandek fil-glorja tal-ġenna ħanitaxqu bil-ġmiel ta' wiċċek bi Kristu Sidna.
għax fik jubitek, tajtna l-ħobs li għedin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jisir għalina il-ħobs tal-ħajja. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu nuk na jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. So venir midlumit tali molti, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-vittma li sedin nofrulek mulej tnaddafna minn ħtijietna u tqaddisna fir-ruħ u fil-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Issa għandna tifsira tal-festa tal-lum. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli u fuq il-għolja mqazza urihom il-glorja tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma niekfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex mir-raj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana, int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Għall-Knisja ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Iskwijiet, is-saċerdoti u l-poplu kollu tiegħek. Għall-irwieħ tagħna ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek, fil-benefatturi kollha ta' dan is-santwarju
li joġbok sejħilhom għal għandek minn dinja niftakru f'niesna mejtin. Għamel li kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Sa nitolbu għal ħajjin. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebtijiet, ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla l-Missier jidna li l-koll nħossu li jaħta aħwa. Għalhekk Kristu għallimna dit-talba fejn ma nitlobx għalija biss imma għal kulħadd. Għalhekk hija talba tal-għaqda fost il-bnedmin flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritin kif is-sema egla fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, żdeħlisna mid-din. Fit-talb li ġej ħansemmu 3 affarijiet, sliem, għaqda u paċi. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jekk l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stejt kelma waħda u tkun fej. Għad qarbin nitlobkom biex tersqu lejn l-eqrob saċerdot imma nitilgħu fila waħda u nżommu anke ftit distanza bejnietna, ma nitilgħux inrossu fuq xulxin. Grazzi. All right. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. B'soba kbira b'qalbi bnikitha għal dnubieti wisħefni. Ħenna lina, o Ġesu
nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba baħar dija ta' kull ġid taħt riġlejjar fis bħal kieku ma kontx tiegħi tissir. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn tal-għena kollha sita kollox jinwarrab biex jaħasra jisilfruha flok tjubitek jinġarrab. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammaħartek qalb miskif rama salik. Waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Ringrazzjakom anke tal-offerta tal-lejla, bekk il-ħaqna s-somma ta' 2,500 euro fuqhom. Għanna biex anke nibatu van, ġifiri dak li ġbarna se jitlaq van lejn il-Polonja propju għada. Ringrazzjakom u kif għedtilkom fil-bitu tal-Quddisa inkomplu nitolbu. Nitolbu mhux biss għal dawn in-nies, imma għalina. Il-Vanġelu tal-lum xejn jinbidel Ġesu waqt il-mument tat-talb. It-talb jibdilna. It-talb idawwal il-ħajja tagħna. Għalhekk ejjew insibu momenti fejn fil-familja nitolbu. Ma nħallux it-talb għal xejn inkun il-Knisja. Imma nagħmlu mid-dar tagħna knisja ċkejkna. Żewġ avviżi dwar il-laqa u l-vista żjara tal-Papa Franġisku. Min għada il-ħadd f'nofsinhar, ifhmuni tajjeb, min għada il-ħadd f'nofsinhar, kull min jixtieq li jkollu post bil-qiegħda għal qudiesa li l-Papa Franġisku sejjer jagħmel fuq il-Fosos tal-Furjana li se ssir il-ħadd 3 ta' April fl-10:15 ta' filgħodu, għandu huwa mitlub li jirreġistra. Dan tridu tagħmluh bil-kompjuter jew tgħidu l xi ħadd li jirreġistralkom fuq papafranġisku.mt/qudiesa. Dan għaliex il-biljetti ta' min ikun bil-qiegħda iridu jinħarġu anke minħabba s-sigurtà. U għalhekk kulħadd jista' japplika jirreġistra minn għada f'nofsinhar, nerġa' nirrepetilkom papafranġisku.mt/qudiesa. Min ma jiġġirreġistrax xorta waħda jista' jmur fuq il-Fosos tal-Furjana, però jattendi u jkollu minn hawn
ma jkollux siġġu, ikun bil-wieqfa. L-istess ħaġa issa tot bi ftit differenza għażjara li ħajamil il-Papa Franġisku hawnhekk f'Tapinu. Din se tkun is-Sibt 2 ta' April bejn il-5:30 ta' filgħaxija u s-6:30 kull mandu hawn għawdex il-Papa f'Tapinu sija. Għalhekk mhux se tkun quddiesa imma mument ta' talb. U għalhekk dawk li jixtiequ li jkollhom siġġu fuq it-suntier tas-santwarju iridu jmorru jagħtu id-dettalji tagħhom l-uffiċċju parrokjali fil-parroċċi tagħkom, l-uffiċċju parrokjali minn nhar it-tnejn 14 ta' Marzu fil-ħinijiet tal-uffiċċju. Loti tad-demm inħeġġukom ukoll biex sintendi min ma jakkwistax il-biljett ikun jista' joqgħod fil-parkeġġ jew fit-toroq, ħajkun hemm anke screens fit-toroq. Għal appell ieħor għal loti tad-demm, tinsewx id-demm huwa prezzjuż u għalhekk min jufsaħtu imur jagħti id-demm għatt ta' karità kbira. U dan tistgħu tagħmlu ħada fil-berġa tax-Xewkija ħdejn l-iskola bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Grazzi. Il-mulej magħkom. Nitolbu. Bil-ħrara kollha rroddulek ħar mulej għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem mill-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Marru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna Tapinu Hometana l-Maltin Għafdarek ġejnaħna għaxineti til-qana Madonna Tapinu u d-dimek għana ġejnaħna nitolbu biex tfittex tismana biex tfittex tismana. Il-lejl it-tajjeb il-kulħadd.